Laburista Gino Cauchi jgħid li GonziPN ilu għal snin twal jirrifjuta li l-FORUM Unions Maltin ikun membru fl-MCESD. Meta l-FORUM kien aċċettat bħala membru tal-ETUC, il-gvern immexxi minn Lawrence Gonzi baqa' joġġezzjona sħubija tal-FORUM fl-MCESD. Anke fil-Parlament, f'mozzjoni mresqa mid-deputat Gino Cauchi ftit aktar minn sena ilu, il-Prim Ministru u d-deputati nazzjonalisti ivvutaw kontra dħul tal-FORUM fil-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali. Sa ftit tal-ġimgħat ilu l-Prim Ministru eskluda lil FORUM milli jkun madwar il-mejda tal-imsiehba soċjali biex jiddiskutu l-budget. Immissa x'qed toqrob l-elezzjoni, Lawrence Gonzi biddel il-pożizzjoni tiegħu u qed jaqbel mal-pożizzjoni li dejjem sostna u ħadem għaliha il-Partit Laburista. Issa f'daqqa waħda għalik waslet l-elezzjoni, il-Prim Ministru jiltaqa' mal-FORUM Unions Maltin u jgħidilhom li biddel femtu u li ser ikun qiegħed biex ngħidu hekk jaċċetta t-talba tagħhom li jdaħħalhom bħala membri sħaħ fl-MCESD. Huwa każ tipiku ta' kemm għal konvenjenza u mhux konvenzjoni Lawrence Gonzi kapaċi ibiddel dak li irreżista tul l-aħħar snin. Fis-qarrija separata l-kelliem ewlieni Laburista Cardona saħaq li l-gvern qed jimxi b'din l-istess tip ta' politika ta' konvenjenza u mhux ta' konvinzjoni mal-bejja tal-Monti. Permezz tal-laqgħa fil-preżenza tal-mezzi tax-xandir, GonziPN ipprova jnessil il-ħaddiema tal-Monti kemm ilu jtihom il-ġenb. Aħna nemmnu li d-dikjarazzjonijiet jagħmlu bħalissa GonziPN qed jagħmluhom biss mhux għal konvinzjoni imma minħabba konvenjenza b'mod partikolari lil dawk il-ħaddiema li jarmaw il-mont tal-belt li llum il-ġurnata hija diffiċli ħafna lihom li jaqilgħu l-għajxin tagħhom fi żmien illi aħna nemmnu wkoll li huwa ekonomikament diffiċli. Cardona fakkar kif il-gvern ċaqlaq lil bejja li jarmaw fost il-ġimgħa u anke lil dawk li jarmaw il-ħadd fejn mingħajr konsultazzjoni neħħihom il-fost ta' San Ġagbu u poġġihom fil-Park and Ride.